Tala ta' mara Maltija fl-Awstralja bdiet xi ftit ħażin wara li spiċċat għamlet madwar 30 siegħa mitlufa. Salvina Buttigieg li marret iżżur il-qraba u l-ħbieb tagħha żgur li ma kellha ebda ħsieb li tispiċċa fl-aħbarijiet ta' wieħed mill-istazzjonijiet ewlenin fl-Awstralja. Iżda hekk ġara meta l-istorja tagħha spiċċat b'wiċċ il-ġid. Kienet tlieta filgħodu li ħarġet iddur bil-kelb u wara li mal-ħin ma rritornatx lura il-qraba tagħha bdew jitħassbu. We want her back. So I wish wherever she is, she come back to me. Salvina għaddit lejl mitlufa u għalija kien hemm tfittxija intensiva kemm mill-ajru kif ukoll mill-art. Iżda it-ħassib sakemm instabet kien kbir għaliex ma titkellimx bl-Ingliż u fuqha lanqas ma kellha mobile jew flus. Iżda anke jekk kienet tant il-bot minn pajjiżna kienet il-lingwa Maltija li salvata. Dan għax b'xorti tajba iltaqet ma' bniedem kunjomu aġus. She started talking to me in Maltese and I could understand a little bit what she was saying.